Il-Partit Laburista huwa l-Partit tax-xogħol, il-Partit li joħloq l-opportunitajiet u l-Partit li jinvesti fin-nies. Kien dan il-messaġġ ewlieni tal-Partit Laburista f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru Stefan Zrinżot Soppardi u d-Deputat Alex Muscat. Konferenza li fiha ġie sostnut kif it-tkabbir ekonomiku b'saħħtu f'pajjiżna mhuwiex il-wasla iżda huwa l-għodda biex naslu aktar il-bogħod. Ġie sostnut li fl-ewwel ta' Mejju irid jintbagħat sinjal li din hija t-tip ta' politika li jrid il-pajjiż. Fid-diskors tiegħu id-Deputat Alex Muscat elenka numru ta' statistiċi li jkomplu jikkonfermaw kemm għall-Gvern Laburista il-ħaddiem jinsab fiċ-ċentru tal-politika tiegħu. Din anke grazzi għal miżuri bħat tapering tal-benefiċċji u l-inwerk benefit. Titjib f'din l-aħħar miżura wassal għal kważi 5 darbiet aktar ħaddiema li jgawdu minn dan il-benefiċċju għal total ta' 24,000 ruħ. Kemm ilu Prim Ministru Robert Abela kull 3 ijiem żewġ persuni li kienu jirreġistraw għal xogħol sabu impjieg. Taħt it-tmexxija ta' Robert Abela kull 3 ijiem 7 persuni li kienu jiddependu minn xi forma ta' assistenza soċjali ma baqgħux dipendenti fuq din l-għajnuna. Din hija waħda mill-kisbiet li l-iktar li għandna għal-qalbna. Min-naħa tiegħu il-Ministru Stefan Zrinżot Soppardi irremarka d-deċiżjonijiet li affettwaw b'mod pożittiv il-kwalità tal-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin u l-ħaddiema fosthom trasport b'xejn tal-iskola l-istudenti f'pajjiżna, eżamiet b'xejn tas-sekk u l-medsek u trasport pubbliku b'xejn għal kulħadd. Ma rridux ninsew il-mod kif ħdimna biex aktar nies, mod partikolari nisa, setgħu jidħlu fid-dinja tax-xogħol għaliex tajna il-faċilitajiet ta' childcare b'xejn. Kien hemm żmien fejn persuni li kienu jieħdu ħsieb l-tfal tagħhom ma kienx vijabbli finanzjarjament għalihom li jmorru għax-xogħol għaliex biex tibgħat it-tfal iċ-childcare kienet tiswa ħafna flus. Intant fl-istqarrija l-Partit Laburista afferma li l-fiduċja fil-ħaddiem hija u se tibqa' element konsistenti ta' dan il-Gvern.